Grazzi għal gvern ta' Joseph Muscat pajjiżna m'għadux meqjus bħala demokrazija sħiħa. L-avvenimenti ta' dawn l-aħħar xhur waslu biex Malta niżlet minn demokrazija sħiħa għal demokrazija difettuża. Dan joħroġ mill-aħħar edizzjoni tal-Indiċi Dinji tad-Demokrazija miġbur mill-Economist Intelligence Unit. Malta minn dejjem kienet fl-aħjar kategorija dik ta' demokrazija sħiħa sa mill-bidu ta' dan l-indiċi fl-2006. Iżda fl-2019 taħt it-tmexxija ta' Muscat, Malta kienet l-uniku pajjiż li niżel mill-kategorija ta' demokrazija sħiħa għal demokrazija difettuża. Skont ir-riċerkaturi, demokraziji difettużi huma dawk li għalkemm ikollhom elezzjonijiet ħielsa u l-libertajiet ċivili bażiċi rispettati ikollhom xi nuqqasijiet oħrajn bħal nuqqasijiet fil-libertà tal-istampa. Fil-każ ta' Malta, riċerkaturi qalu li dan ir-riżultat kien dovut għal nuqqasijiet fis-saltna ta' dritt u sistema inadekwata ta' checks and balances. L-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia fl-2017 u l-mod difettuż ta' kif tmexxiet l-investigazzjoni esponew difetti fundamentali fl-ambjent politiku u istituzzjonali tal-pajjiż. Fatturi oħrajn huma l-korruzzjoni li jidher li tlaħħaq sal-ogħla livelli tal-gvern kif ukoll l-iskema tal-beħ tal-passaporti li waslet għal rabtiet korrotti bejn il-kummerċ, il-finanzi u l-politika fil-pajjiż. Dan l-indiċi ikejjel diversi fatturi ta' x'jagħmlu pajjiż demokrazija b'saħħitha, fosthom il-proċess elettorali, il-pluralizmu, kif jiffunzjona l-gvern tal-ġurnata, il-libertajiet ċivili, il-parteċipazzjoni politika u l-kultura politika fil-pajjiż. Meta dawn jitqiesu flimkien ir-riżultat finali ipoġġi l-pajjiż partikolari f'waħda minn 4 kategoriji. Demokrazija sħiħa. Din l-ogħla kategorija fl-indiċi, pajjiżi f'din il-kategorija mhux biss jirrispettaw il-libertajiet politiċi fondamentali u drittijiet ċivili, iżda l-istess prinċipji huma nfurzati f'kultura politika li għandha l-eruq tagħha fi prinċipji demokratiċi. Dawn għandhom sistemi validi ta' checks and balances, ġudikatura u istituzzjonijiet indipendenti kif ukoll midja indipendenti u varjata. Sa qabel is-sena li għaddiet Malta kienet tott ma' dawn il-pajjiżi hekk kif fl-2019 kien hemm 25 pajjiż meqjusa bħala demokrazija sħiħa. Demokrazija difettuża. Dawn huma pajjiżi fejn l-elezzjonijiet huma ħielsa u l-libertajiet ċivili huma rispettati, iżda jkun hemm moqsma fejn il-pajjiż ikollu nuqqasijiet sinifikanti. Ġeneralment dawn ikunu governanza dgħajfa u nuqqasijiet fejn jidħlu l-libertà tal-istampa. Fl-2019 50 pajjiż kienu f'din il-kategorija fosthom Malta, Hong Kong, il-Panama u l-Korea t'isfel. Iż-żewġ kategoriji l-oħra huma reġimi ibridi u reġimi awtoritarji. F'dawn il-kategoriji l-elezzjonijiet ikunu mifnija b'ħafna irregolaritajiet jew neqsin għal kollox, bi gvernijiet ipoġġu pressjoni fuq avversarji politiċi jew saħansitra persekuzzjoni, filwaqt li l-ġudikatura u l-midja ma jkunux indipendenti. Fl-2019 92 pajjiż spiċċaw f'dawn iż-żewġ kategoriji, bl-aħħar posta l-indiċi meqjus bħala l-iktar reġim awtoritarju fid-dinja ikun il-Korea ta' fuq.